Nirringrazzjak, Mr. Qaddis, ta' dil-kelma li inti tajtna, kemm aħna privileġġjati li nistgħu nżommuha f'idejna, Mr. Qaddis, nistgħu niftħuha meta rridu, nistgħu naqrawha meta rridu. Iva Mr. Qaddis din hija l-kelma hija fanal għar-riġlejna Mr. Qaddis u hija mediċina għal saħħitna. Spiritu Qaddis Talla kun mija jint bħas-soltu l-lejla f'isem Ġesu Kristu nitolbok dan. Amen. Mela, illum ħanitkellem fuq suġġett jaħraq ħafna. U suġġett li xejn mu popolari, ftit għadna nisimgħu min jalmu hemm barra. Imma ningrazzja l-Alla li dil-Knisja baqgħet tallem għax huwa dmir tagħha li tallem fuq kull suġġett. U sa nagħmlu dan biex apparti nkunu nafu li dan ħanitkellem fuq l-infern huwa post reali, ma mhux biex noqogħdu nibżgħu u nitwerru, aħna speċjalment il-Kristjani m'għandniex għalfejn nibżgħu u nitwerru. Imma biex aħna għaddejjin napprezzaw aktar meta aħna nitkellmu fuq is-saltna ta' Alla, napprezzaw aktar meta nitkellmu fuq is-salvazzjoni, naraw xi prezz ħallas Kristu biex lilna itina dis-salvazzjoni. U wkoll ħanidħol f'ċerti skritturi biex meta hemm barra tintaqgħu ma' xi gruppi ta' nies minn kampi differenti u jitkellmu fuq l-infern, intom tkunu tafu tiddixxernu, tkunu tafu wkoll ċerti skritturi fejn qegħdin, u bħalma jgħid San Pietru tkun kapaċi tagħtu tweġiba tajba f'ħina bil-ħlewwa u bir-rispett. Issa, qabel ma nibda imma, nixtieq kont morru Kolossin kapitlu 1 vers 12. U dan li ħanaqra huwa għall-Kristjani. Dan kitbu San Pawl, kiteb lill-Kristjani, u qed ngħid għall-Kristjani ma jfissirx li nies li jafu l-Kristu, qed infisser nies li huma kreaturi ġodda fi Kristu, maħsula bid-demm ta' Ġesu Kristu, sidhom huwa verament Ġesu Kristu u s-salvatur tagħhom huwa Ġesu Kristu. Ġesu Kristu huwa l-unika medjatur tagħhom bejnhom u bejn Alla. U għandhom relazzjoni verament intima ma' sidhom Ġesu Kristu. U ħanibda naqra minn vers 11 l-aħħar kelma ħanaqrax, hemm kelma fil-vers 11, minflok qiegħda fil-vers 12, ma ħanaqraha hemmhekk. U tibda ifirħu u roddu ħajl lill-missier li għamilkom denji li tissiebu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. Kolossin 1 naqra. Ħelisna mill-ħakma ta' dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub li bih għandna l-fidwa il-maħfra ta' dnubiet. Dal-vers, dal-vrus anzi, nixtieqkom iżommuhom f'moħħkom, f'qalbkom u fuq fomkom, speċjalment aħna għaddejjin illum waqt li qed nispjegalkom fuq l-infern. U meta tħossu li għandkom tiddikjarawhom f'moħħkom u f'qalbkom u fuq minn fuqkom. Għax ħadħossu il-momenti fejn ħad iddikjarawhom waqt din il-messaġġ. Issa qabel ma nidħol għal-messaġġ prinċipali, nixtieq li nagħmel pedament. Għax da kollu li sa ngħid ma jkellekx dal-pedament. M'int ħadd tifhem assolutament xejn u minn se temmel assolutament xejn. U l-pedament hija l-fidi, fuq il-fidi għamlu l-pedament. Għax kif hemm miktub f'Lut kapitlu 11 vers 1, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. U biex ngħidilkom xi tfisser malaj bil-Grieg il-kelma li hija għall-fidi hemmhekk hija pistis. Li tfisser sikurezza, twemmin
u li tafda. Mela l-pedament li ħanibnu li hija l-fidi ħatkun is-sikurezza, it-twemmin u li tafda fil-kelma tal-Alla. F'xejn iżjed u f'ħadd iżjed. Ħanduru xi skritturi mhux ħażin, jiġifieri lestu subajkom. U hemm minnhom li sa nibdejja minnhom issa tgħid li ma dawn x'għandhom x'jaqsmu mal-infern. Imma għandhom x'jaqsmu mal-pedament. U li dal-pedament il-qoddim hemm punt kruċjali li rrid noħorġu u ngħidulkom x'inhu l-qoddim. Imma ħanibdew mill-bidunet, mill-ewwel lajn li hemm fil-Bibja. Ġenesi, kapitlu 1, vers 1. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Jiena nitkellem għalija. Kieku l-Bibja kollha tiegħi kienet vojta u kelli dan il-lajn biss, jien kont nemmina b'qalbi kollha, b'ruħi kollha u b'ġismu kollu. Imma ħana mill-mistoqsija hu meta Alla ħalaq is-sema u l-art. Kien hemm xi bniedem, xi bnedmin li raw dan iseħħ. Le. Meta fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, s'issa bniedem kien għadu ma nħolaqx. Mela ħanurikom ftit vrus mill-ħolqien. U irridkom tandellajn dawn li se ngħidilkom. Mhux se narawhom kollha ma ħanaqbes il-vrus biex tkunu tifhmu eżattament x'ngħid. Mela vers 3. U qal Alla ħajkun hemm id-dawl u d-dawl sar. Vers 7. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. Underline. U hekk sar. Vers 9. U qal Alla ħajinġewwaw naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. Vers 11. U qal Alla ħatinbelt l-art il-ħaxix li jagħmel iż-żerrija. Siġal li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih, skont għamilthom fuq l-art. U hekk sar. Vers 15. U jkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. Vers 24. U qal Alla ħadd nissel l-art ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li tkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. Mela ħaġa nagħmilkom l-istess mistoqsija tal-ewwel. Kien hemm xi bniedem sissa xut ta' dan kollu li qal Alla u sar? Le. Mela l-mistoqsija li jmiss. Il-għala aħna nemmnu ħda. Ma nix xieda ta' bniedem. U sintendi ħanurilkom mill-kelma tal-Alla il-għala nemmnu ħdan. U ħanjuhu mill-Lot kapitlu 11 vers 3. Lot kapitlu 11 vers 3. U permezz tal-fidi li aħna nemmnu kif Alla ħoloq id-dinja, il-kelma tal-Alla qed tgħidilna kif aħna nemmnu wkoll. U permezz tal-fidi li aħna nemmnu kif Alla ħoloq id-dinja bil-kelma tiegħu, hekk li minn dak li ma narawx sar dak li jidher. Mela il-pedament li ġaqet impoġġuh i permezz tal-fidi li aħna nemmnu dawn il-ħolqien li Alla għamel. Issa, ħanurikom da kollu mbagħad ħanajdilkom il-punt kruċjali qed noħroġ minnu. Ħanurikom żewġ profeziji, waħda minn profeta Eżajija u l-oħra mis-Sultan David. Morru f'Eżajija, kapitlu 9 vers 5. Għax tweldinna tifel, ingħatanna eben, is-seta tkun fuq spallejh u jsejmuh kunsullier tal-għaġib.
Alla Setan missier għal dejjem. Prinċep taslim. Issa ħamorru Salm 22. Salm 22. U għaw ħanaraw profezija oħra. Vers 15. Ninsab bħall-ilma imsawwab, għandi għadmi maqluħ kollu, qalbi bħal xema id-dub ġewwa fija, ħal injiexef bħal xaqqufa, il-sin imwaħħal maħnieki, ninsab mitfuħ fuq it-trab il-mewt, abda klieb daru għalija, ġemanies ħżiena rassewni, taqbuli jdejja u riġlejja, nistanot għadmi kollu, bajnejhom fuq iħarsu, lejja, ħwejġi jaqsmu bejnietom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Dawn huma profeziji li Alla wera permezz ta' Iżajja u permezz ta' David fuq Ġesu Kristu. Dawn seħħew mijiet ta' snin wara li Iżajja u David għaluhom. Imma għalkemm huma ma rawhomx, dawn seħħew. Issa ħanorikom xi ħaġa oħra minn Ġwanni, kapitlu 1, vers 14. Ġwanni, kapitlu 1, vers 14. Imma qabel xejn ħanaqra minn vers 1 sa 4, għax din dejjem taqqad magħha. Fil-bidu kien il-verb, jien ngħid bħalma verżjoni kienet il-kelma. U l-kelma kienet ma' Alla, u l-kelma kienet Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. U din ixkilkom tagħmlu underline dal-vers għax nużaw ħafna l-qudiem. Kollox biħsar u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. Il-ħajja li kienet id-dawl tal-bnedmin. Vers 14. U l-kelma sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu l-missier bħala ibnu l-waħdieni mimli bil-grazzja u l-verità. Issa f'dan il-vers ma issa għandna xieda ta' bnedmin li raw da kollu iseħħ. Raw lil Kristu, raw fil-glorja tiegħu, raw mimli bil-grazzja, raw jagħmel il-mirakli, raw jimxi fuq l-ilma, raw jinbidel fuq il-muntanja, raw jiġi torturat, imsallab u jqum mill-mewt. Mela issa għandna xieda. Imma il-mistoqsija ġejja. Kien hemm xi ħadd minnkom hemmhekk li raħda? Mela aħna ħanemnuha narġgħu din bil-fidi. Aħna ma ngħixux bil-viżjoni. Fil-fatt, aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. U Kristus stess għalinna imberkin dawk li jemnu mingħajr ma jaraw. U aħna żgur li dawk li nemnu mingħajr ma naraw. Issa ħantikom profezija oħra. U di darba għala Kristu. U di qiegħda fi Ġwanni, kapitlu 2, vers 19. U Ġesu waġibhom. Ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem narġa' ntellaw. Għalhekk il-Lut qalulu dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u insettellaw fi 3 ijiem. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad għamel l-imwiet, id-disċipli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li qal Ġesu. Għażilt din il-profezija, għax Kristu ma ħafna profeziji, għax din il-profezija li kienet fuq innifsu li seħħet waqt li kien qiegħed fil-mewt u qam mill-mewt, dik kienet waħda mill-aktar profeziji li ġie mgħajjar bija Ġesu Kristu. Meta kien fuq is-salib, jekk taqraw meta Ġesu kien imsallab, taraw kemm iddieħku bih, kemm waqgħuha ċajt, u bda jgħidulu int li tħott it-tempju m'intix kapaċi tinżel minn hemm. U daf qed ngħidu. Biex ma taqgħodux tinkwetaw
meta tajdu xi ħaġa mill-kelma tal-Alla li trid isseħħ fil-futur u fil-futur qarib u ħajwaqqawkom għaċċajt u ħajitku bikom. Maħniex aħjar minn sidna aħna. Imma la ħirġa minn hawn, la qala Alla, la qala Kristu ħasseħ. U laqjat fuq il-Kalvarju qed insemmi Ġesu msallab. Ħantikom xi ħaġa li din Alla volja m'għandix taqsam ma jistax ma naqsamix magħkom. Di meta rajtu fit-tix fuqha, mhux biss qajmitni ġismi xew xejn kif rajta, imma verament bil-kitni u verament nixtieq naqsam magħkom. Mela kif tafu meta Ġesu kien imsallab fuq rasu kien hemm il-kundanna miktuba. U skont Ġwanni 19 vers 20, din kienet miktuba bi3 lingwi. Bil-Ludi, bil-Grek u bil-Latin. Aħna dejjem rajnija bil-Latin. Għaj dik hija il-lingwa ta' Rumani, ta' Ruma. Ma fiha xejn ħażin tax xorta għandha sinifikat sabiħ tagħha. Imma dik bil-Ruman taqra hekk, naqraħilkom nipprova naqralkom bil-Latin. Jesus Nazarenus Rex Iadorum. Ġesu ta' Nazaret Sultan tal-Lud. U mela ma naf, meta kont qed naqra, meta kont ġej biex nara din li bdew jajruh. Rajt biċċa li l-qassisin meta Pilatu qallhom jaħasal bilkom lis-sultan tagħkom. Qalu aħna m'għandniex sultan ħlief Ċesar, jiġifieri dawna ma kienx interessom kux is-sultan tal-Lud jew le. Imma li ħanajdilkom, u l-lum ħatifmu għalfejn għalu ċertu klim u sar ċertu klim. Ġitni kursi ta' minna marfx għalfejn għat għant nifittex. Għat mi jaf kif kienet miktuba bil-Ludi din. Ma nafx għat kelkom dil-kursi ta'. Jiem daqqa għada dil-ġimat mi jaf kif kienet miktuba bil-Ludi din. U ftaħt l-internet u għamilt riċerka ma għadx fuq sajt wahda, għad ftaħt ngaddikom ma 8-10 u ħafna qablu li din hija it-translation, traduzzjoni bil-Ludi tal-kundanna li kellu Ġesu fuq rasu. Tal-kundanna kien jintajt danu Ġesu ta' Nazaret Sultan tal-Lud. U kienet tajtek. Jexxua Ħanozri Wemelek ħajje ħudim. Għajtu ċassati għaxħadkom ma fimtu xaxix. Ħanaġa raħilkom uħudu l-ewwel ittra li l-qassisin il-kbar rawa u maċċettawiex u marru jiġru għand Pilatu. Ħanaġa raħilkom. Jexxua Y, Ħanozri H, Wemelek W, ħajje ħudin H. Jahwe. Dan u Jahwe. Jien dik il-ħin qed ngħidkom vera bil-kitni, mhux għax ma toġobniex bil-Latin, imma bil-Ludi toġobni ħafna u ħafna iżjed. U mhux taf xejn qassisin il-kbar mhux bithomx din danu Jahwe. U rridu jbidluha biex jgħidu dan għalliju ħalli anka jibidlu ħafna affarijiet. U mhux taf xejn bdejt nifhem ċertu kliem li ntqal fuq is-salib mill-ħallil it-tajjeb. Meta ċanfa l-irsieħbu għax kien qed jgħajja lil Kristu. U għallu u da Kristu hemmhekk kien jidher imċarċar, imbiċċer, imfarrak, quddiem kulħadd kien jidher kriminali u anke quddiem dawn it-tnejn żgur kien qed jidher kriminali. Ma da tax qallu int lanqas minn Alla ma tibża, jaf kien qrajta din u kont ngħid dan. Qallu int lanqas minn Alla ma tibża. U tifhmu dal-ħalli kif sar jafu qallu dal-lejn Kristu. U qallu meta tkun fis-saltna tiegħek aħseb fija. Ħanajdilkom dal-ħalli tajjeb fuq is-salib
kellu revelazzjoni fuq revelazzjoni ta' minnu Ġesu Kristu. Halleluja. Imissa da kollu li għattilkom qabel fuq il-profezziji u fuq il-fidi u dak li sar, rrid noħroġ dal-punt kruċjali. U l-punt kien dan. Li dak li qal Alla, dak li qal Kristu, dejjem seħ. Hemm minnhom seħ dak il-ħin, hemm minnhom seħ wara ftit ta' żmien, u hemm minnhom seħħew eluf ta' żmien wara li ntqalu. U hemm minnhom se jseħħu, imma ħajseħħu. U għaddan biex nurikom, ħalli ma jkun hawn l-ebda dubju issa, meta ħanitkellem fuq l-infern, jekk dan jeżistix, u jekk dan mhux ħataraw xi nies li jekk se jgħixu kif sa ngħid, jekk se jarawx jew le. Qiegħed hemm dak li qal Alla ħajseħħ. U jien fuq kollox jinteressani minn dak li jgħid Alla, u noqgħod fuq dak li jiddiskrivi Alla, ma interessanix fuq l-opinjonijiet tal-bniedem, dak iżid u jnaqqas kif irid, iħawwad u jranġa kif irid, jien interessani biss xtajt il-kelma tal-Alla. Mela dak fuq dal-pedament sod issa ħanibdew nibnu fuq is-suġġett tal-lum, l-infern. Mela aħna il-koll qegħdin hawnhekk, mhux aħna biss tajveri, id-dinja kollha, kull min qed jgħix bħalissa. Qiegħed fuq vjaġġ temporanju. Imma li ħajwassal lil kulħadd f'xi destinazzjoni u hemm tnejn. Xi darba kull wieħed minna ħajjieħu l-aħħar nifs jekk ma jiġix maħtuf. Ħajjieħu l-aħħar nifs, qalbu ħatagħmel bob bob bi ħajistira, ħajibbies u ħajmut. Bye bye xogħol, bye bye inkwiet, bye bye futbol, bye bye kollox. Bye bye flus li bħalissa qed tżommhom hekk. Bye bye kollox. U wara din il-ħajja, wara din l-aħħar pip, hemm ħajja oħra skont il-kelma tal-Alla. U f'dil kelma tal-Alla tajt li hemm żewġ destinazzjonijiet u huma għal dejjem ta' dejjem, eterni. U n-nies, il-bniedem qed jispiċċa jew f'waħda jew fl-oħra. Issa destinazzjoni minnhom li l-kelma tal-Alla semmija hija il-ġenna. Dan huwa post li kulħadd jgħidlek jien imur nixtieq imur hemm għax post sabiħ. U il-maġġoranza tan-nies li ntqajt magħhom kważi ħanet kważi x'for dejjem ikun hemm il-waħdiet. Kollha jemnu fil-ġenna. Daqshekk m'hemmx inkwiet. Kif semmew ġenna ma jgħidulek dik ma teżistix. Id-destinazzjoni l-oħra li l-kelma tal-Alla tgħidilna wkoll fuqha u naraw ħafna skritturi. Huwa msejjaħ jew il-ħakma ta' dlamijiet, jew is-salta ta' dlamijiet, jew l-infern. U għaw fejn jibdew trikki trakki u l-batti bekki. Mhux l-ewwel darba li ntqajna ma' nies, jew smajna fuq stazzjonijiet, fejn anke saħansitra mexxejja reliġjużi, fejn jiġħdu l-eżistenza ta' dan il-post. Li ma jemnux l-infern. U jekk qed taħsbu li esaġerajta meta qedtilkom mexxejja reliġjużi. Monika kellha esperjenza first hand tagħha din. Darba kien qed titkellem ma' qassis Kattolku u bħas-soltu jibdew bil-lista. It-qarbin, il-qrar, is-salvazzjoni bl-opri, qegħdin għaddejjin f'dil konverzazzjoni. Qegħdin jitkellmu. Ħanajdilkom, kien qed jitkellem, Monika qed evanġelizza. Għax qed tgħidlu u tagħlmu mill-kelma tal-Alla. Tisparalu vers ġa vers. U f'daqqa minnhom, Monika ma naf qaltlu tagħtu mistoqsija diretta. Ħażlitu.
Għatlu, inti mem bl-infern. U dan, it-waġiba taħħa għazatti kif għaltina ħajdilkom. Alla, le tfisser ta' ġifiri, ma Alla, kif Alla tilkom. Alla le. U mhux hekk biss, Alla għax l-infern diġà qed imbagħtuh fid-dinja. U jekk taħsbu li għazzaqa biżejjed, ħanajdilkom kemm kompli għazzaqa iż-żejjed. Alla, għax jien nemmen li kulħadd ħajsalva. Xieħlewux, xie kliem ta' kuraġġ, serħu moħħkom. Kulħadd kuntent, kulħadd ferħan, kulħadd salvat, la hemm nar u laqqas daħħan. Le, dan huwa talim tax-xjatem minn l-infern, huwa jmur kontra l-Bibja u tkunu fejn tkunu, sew jew kampijiet oħra li ma jkunu li għajdulkom dat tip ta' diskors ta' talim. Aħarbu iġru. U jiena ma niskantax tali daqalla hekk. Għax jekk ta' fuqu, ta' fuqu, ta' fuqu nettaw. Dak li tuħ it-titlu li Kristu ta' l-missieru darba bis f'ġanni missier qaddis. Ħareġ bis qarrija riċenti. U ħanajdilkom mhux kulħadd ħabjaċi laqqas fil-kamp tiegħu tabija din. U qalaw il-pandemonju kollha pruvaw jattuha kemm jifilħu. Imma la tkun ġiet irrekordjata. Daqal li l-atejji jekk jgħixu tajjeb isalvaw. Inkomplu għaxu l-widnejn ta' mela jien nistaqsi mbagħad. Rajt ta' Marius li jienu, mhux qiegħed. U jekk jgħixu ħażin ta' fejn imorru? Issa mhux qed ngħidlek l-ereżija li ntqalet. Jiġifieri da qed jgħid li dan nies li jagħmlu omorhom fuq id-dinja jixħdu lil Kristu, jixħdu lil Alla l-ħaj, jagħmlu l-argumenti kollha biex lanka lilek iġaluk ma temminx fihom. Jekk jgħixu tajjeb, ħajmorru igawdu lil Alla li ma jemnux fih. Daw x'argumenti huma, jien ma nafx. Ħawadni ħanifmek. U mhux taf xejn imbagħad nisimgħu dan l-ereżijiet minn ta' taħthom u jaslu biex jgħidu li laqqas l-infern ma jeżisti. Barra minn hekk, jekk ma jkun qed jagħmlu xejn, qed ikitbu lil Alla u lil Kristu. Għax jiena sa fejn naf jien, ma jkollokx lil Kristu ħanajda mill-ewwel, int min int. Ma tafx lil Kristu, ma taċċettax is-salvazzjoni ġejja minn Kristu, int metluf. Ġwanni 3, 16, 17, 18. ċarax il-kristall. Mhux ħadd intilef. Int diġà mitluf. Marru waqrawhom. U da qed jgħidu allura li Kristu kideb meta qal li t-triq hija dejqa u ftit ħajsalvaw. Da skont huma la kulħadd se jsalva. It-triq il-wiesa u kulħadd jgħaddi minnha. U Kristu mhux hekk qalilna. Altru kulħadd se jsalva, għalija skont il-bilanċ ta' Kristu, aktar ħajintilfu, għax it-triq hija wiesa u aktar ħajgħaddu minn ġafija. Mela issa ħankomplu fuq il-destinazzjonijiet. Il-ġenna u l-infern. U nixtieqkom tmorru, insomma ħanajdulkom, versu jatnaqrakom, imma jtmini jaraħ. Lot kapitlu 9, vers 27. U da jgħidlek. U kif u miktub, u jien dejjem meta taqra l-Bibja tgħid kif hu miktub, dejjem suppost qiegħed miktub hawn. Għal-bnedmin li għandhom imutu darba biss, u għadan isir il-ġudizzju. Mela, il-bniedem, il-bnedmin kollha, minn Adam saġu ta' tal-lum li dieru, u dawk li għadhom jiġu sakemm jiġi Ġesu Kristu. Dawn ħajjexu darba biss, imutu darba biss,
u jkollhom il-ġudizzju. Issa jkun tgħidu li da mhux ovvju. Le, għax daqqas dal-ovvju ma ħalluh ovvju fid-dinja. U għalhekk qed ngħidulkom dan għax qed jittieħed talim, qed jidħol talim li meta jmut il-bniedem jarġa' jitwielet ħalli jekk kien ħażin fl-ewwel ħajja jipprova jirranġa fit-tieni waħda u jibqa' sejjer hekk sakemm jirranġa. U di jgħidula reinkarnazzjoni. Din hija talim bla bażi, huwa talim fieraħ, huwa talim li jagħti tama li dawk li qed jgħixu ħażin biex jgħidlek u jwissandi ċans fil-ħajja li ġej. Imma kif diġà qrajna, il-bniedem imut darba biss u għadan il-ġudizzju. U ma la qed insemmi ġudizzju, mela hemm sentenza. Mela hemm ġudizzju, hemm sentenza. U dis-sentenza sabiħa jew kera skont mill-li malat ħatħares lejha. Il-bniedem ikun qed jiktibha bideħ u bħajtu stess. Jum wara jum, ġurnata wara ġurnata, sena wara sena. Kważi kważi ħanajt straight li Alla kull ma jagħmel jaqra is-sentenza li kiteb u stess. U dis-sentenza ħatibatek jew il-ġenna jew l-infern. Jew ħdejn Alla jew ħdejn ix-xitan. U ħafna drabi meta jkun hawn jew talin fuq l-infern, jew meta tkunu barra tkun qed titkellmu fuq l-infern. In-nies jgħidulkom, u għax intom issemmu l-infern biex tbeżżaw in-nies. U jiena għam jgħidlek ngħidlu, tiddelli ma taqraħiex il-kelma tal-Alla ħija jew waħd. Għad kieku taqra kemm il-darba Kristu semma l-infern, mhux ibeżżak, iwewrek u jekk għandek imqar nitfa ta' biża tal-Alla, tintafa l-kubtejk u tidħol oċortok. U titlob irsidek Ġesu Kristu jsir sidek u jaħfilek dumbiedek illum qabel għada x'm'għandek garanzija għada jekk tistax tagħmel din. U t-tieni għas-saħħa tal-argument. Jekk jien qed nitkellem fuq l-infern u hemm bniedem li tant beża li daħal f'qoċortu u beka dnubietu u qallu Ġesu ejjaħ fil-dnubieti. Ġesu rridek ikun is-sitt u s-salvatur tiegħi. U resaq lejn Kristu u biddel ħajtu u sar xieda, qed nitkellem fuq innifsu fuqkom taw. U sar xieda tal-imħabba kbira li għandu Alla lina. U trid titkellem fuq l-infern. Anke għal biss. Fuq kollox, la Ġesu Kristu Sidna għallem fuq l-imħabba. Għallem fuq il-fejqan. Li għallem fuq il-ħersin u mexxatin. U għallem kif għandna nkunu ikonna il-kompassjoni. U ma għadx id-dejja jitkellem fuq l-infern. Aħna li suppost nisseħu kristjani, nixpolilu ħan id-dejqu nitkellmu mill-infern? Le. Jista' jkun li mhux suġġett popolari. Imma River of Love, ma narxux il-widnejn. Min għandu widnejn ħajisma. Barra minn hekk, ħantu jkun żewġ raġunijiet. Il-għala ekstra dawn tal-ġifieri, mhux għalihom biss. Il-għala għandna aħna nxandru u narmu fuq l-infern. U l-ewwel raġuni hija fuq livell ħansemmijek gwadan personali. U t-tieni raġuni ħansemmija fuq livell ta' responsabilità. Mela ħamorru f'Daniel, kapitlu 12, vers 12. Kemmi sabiħa il-kelma tal-Alla. Mela ħanibda naqra. Ma dan huwa
fuq livell ta' gwadan personali ħanaqralkom għalfejn għandna nxandru ħalli l-infern ħalli ikun hemm minnu midneb min qed jgħix ħażin u jirrealizza u jdawwar triqatu lejn il-mulejn. U ħafna minn dawk li huma rieqda fit-trapp, din hija profezija ta' Daniel l-aħwa, tal-art jinstempħu minn l-ħajja ta' dejjem u minn l-lajb u l-ismerrija għal dejjem. Il-bnedmin bil-għaqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema. Grazzi mulej. Isimgħu din. U dawk li jkunu waslu il-ħafna fis-sewwa ikunu jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Jekk intom bla qed tajdu, bla qed talmu, anke kissemmu l-infern qed waslu il-ħafna għas-sewwa qed jgħidilkom Alla ħatkunu tiddu bħal kwiekeb fis-sema għal dejjem ta' dejjem. Jiena rrida din. It-tieni raġuni ta' responsabilità l-ewwel waħda kont irrida. Issa naraw tridu x'din. Ħanarawha minn Eżekjel kapitlu 33 vers 8. Anzi ħebża minn vers 7. Ħabba vers 7. Da qed ikkellem Alla lil Eżekjel u qed jikmandah li qed jgħidlu imur jgħid. Taħ responsabilità. Bħalma Kristu lilna Kristjani tagħna ir-responsabilità li mmorru nxandru. L-istess. Ħataraw ir-responsabilità. Lilek u bniedem qed assis ta' dar Iżrael. Meta tisma' minn fommi xi kelma għandek twiddibhom f'ismi. Meta tisma' xi kelma minn fommi, meta tisma' xi kelma minn kelma talla, għandek twiddibhom f'ismi. F'ismi. Jekk lilek u bniedem qed assis ta' dar Iżrael, meta tisma' minn fommi xi kelma għandek twiddibhom f'ismi. Imma tkompli ta'. Jekk jien ngħid lil-midneb u fil-kelma talla din issibuha, int tmut żgur għax il-ħlas ta' dnub huwa l-mewt. U int ma tkellmux, u int ma twebbux biex jitlaq triqtu u il-midneb imut fi ħżunitu imma demmu infittixa minn idejk. Hawnhekk kellna darba ta' xi ħaġa simili. Ġiena l-profeta Ur għal nissa li kelli ngħidilkom fidejkom x'għandru għax demmhom fuqhom. Issa tgħidlix issa li ma rridix. Dan huwa pakkett. Jew kollox jew xejn. Vers 9. Imma jekk int twiddeb il-midneb dwar triqtu biex jerġa' lura minna u ma jerġax ma inti għamilt xogħolok u ma semax issa u jmut fid-dnubu immint tkun salvajt ħajtek. Għal-Alla l-importanti li dak li qabdek tagħmel int għamiltu. Semmek ħajżommok kontabli. U tajduli għax għattilkom li aħna ġejna qabda minn Kristu biex nxandru il-Vanġelju l-aħbar it-tajba. Tajdu li titkellem fuq l-infern hija aħbar tajba. U żgur li ejdlu li intom jekk mhux aħbar jew bxara tajba. Kif diġà semmejtilkom. Imma mqar persuna waħda jekk jisma' jew jara din il-priedka. Jew meta tkunu tkellmu intom hemm barra, mqar persuna waħda. Tkun qed tkellimha fuq l-infern. Tirrealizza u ddullen Kristu, taraf lil Kristu Salvatur tagħha u salva. Tgħid mhix aħbar tajba din. Ikun hemm festa kbira fis-sema u oħra fl-art. Tgħid mhux aħbar tajba din. Dak u xogħolna. Aħna hawnhekk mhux biex imbeżżaw, imma biex nafżaw. Nafżaw.
Mhux biex imbazzaw, biex nafżaw u iva nwissu. U fuq din ta' nafżaw, nixtieq intikom eżempju. Għax kultant bl-eżempju iktar tiftakaru. U ħanieħu tabella, sinjal, tabella ta' traffiku. Immaġinawkom għaddejjin f'post warra bil-lejn, mudlam, u tliftu. Imma f'daqqa waħda taraw naqra dawl u tabella. U s-suqu lejja u tabella tkun maqsuma fin-nofs. Naħa minnhom ikun hemm triq żigużajk imma tibqa' sejra. Dejqa u żigużajk. U naħa l-oħra jkun hemm triq wiesa, lixxa, imma fit-tarf ipinġilek irdum u karozza niżla l-isfel. Jien ma naħsibx li toqgħod tirraġuna tgħid. Ara dawn biex ibeżżaw għamlu għod it-tabella. Dawn m'għandhomx melħ jagħmlu tabella bħal din. Jagħmlu triq lixxa u bit-tarmak fejn hemm irdum. Dawn ma jafux x'huma jagħmlu. Jew tajt il-lajs kemm kellhom naqra sens dawn kemm kienu jħobbuhom minn dawk li għaddu minn hawn. Għax ħafna drabi meta tara triq dejqa u bil-lejn tipprova taħrabha u tipprova tmur lejn it-triq il-lixxa. Kemm uħobbuhom in-nies dawn għamlulhom din it-tabella. U kull wieħed minnkom huwa tabella. Kull wieħed minnkom meta xandru il-ġenna jew l-infern qed taruhom it-triq id-dritta, qed taruhom it-triq li twassal għat-telfien u taruhom it-triq li mawġa li twassal għas-sarna talla. Imma daw tagħmluh intom għax tħobbuhom, nagħmluh aħna għax nħobbuhom. Ma rridu l-ħadd li jintilef li l-ħadd imur l-infern. S'issa naqas biss tħalt fl-infern, niddiskrivilkom xem. Imma, grazzi mulej. Issa ħanaqralkom u bla kantonier ħanaqrom. Dawk li żgur ħajintelfu u mhux ħajaraw is-saltna talla. Jien ħanaqraw kif huma, toqgħodux waħlu fija, jien ħanaqra. Jekk hemm xi ħaġa, xi kategorija ta' nies, xidnu partikolari li lilek ma jogħġbokx, toqgħodx tiġi tħaqqa miegħi, toqgħodx tiġi b'ħafna opinjonijiet, toqgħodx tiġi b'ħafna mistoqsijiet, taf li għandek istaqsihom, min inspirhom il-kelma talla u l-Ispirtu Santu. U ħanaqralkom minn 3 partijiet. Żommu għasu bajkom fil-ħajdilkom sammurru narawhom kollha. L-ewwel Korintin, kapitlu 6, vers 9. Żommu għasu bajkom hemm. L-ewwel Korintin, kapitlu 6, vers 9. U ħaġa oħra, min ma jaqbilx magħhom dawn, u ħanajda bla biża biex jiġġustifika l-email tiegħu. Jipprova jsib skuża biex jiġġustifika il-ħażen li kun qiegħed fih. Full stop. Sejbu wkoll Galatin, malankom subajkom fl-ewwel Korintin vers 6 u 9. It-tieni wieħed Galatin kapitlu 5 vers 17. Għankom taswa ma tibżax. U għamlu marker ma jasal isim misfel. Apokalissi 22 vers 12. U ħanibda wieħed. Korintin 6 vers 9. Ma tafux li l-inġusti ma jirtux is-saltna ta' Alla. Da mhux qed ngħidu. La titqarqux. La żienja. La l-idolatri. La effeminati. La omosessuali, la l-ħallelin, la r-rejba, la skaren, la assisa fuq in-nies, la ħattafa ma jirtu s-saltna ta' Alla. Ħanaqralkom il-lajn liħor għax hemm it-tama, dejjem hemm it-tama fil-kelma ta' Alla. U minn dawn kienu xi ħud minnkom jien l-ewwel wieħed. Jekk ma kelli xejn, kont idolatru.
Immissa tnaddaftu. Tqaddistu u ġejtu iġġustifikati, grazzi Ġesu, fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu u fl-ispirtu ta' Alla tagħna. U jekk taħsbu li hemmhekk il-qatna l-kategoriji kollha, għadna qabdejna. Galatejn, kapitlu 5, vers 17. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa. Żina, faħx, nuqqas ta' rażan, idolatrija, seħer, mibeda, ġlied, ejra, kollha, ambizzjoni, firda, partiti, invidja, sokor, tbaħrit u ħwejjex bħal dawn. Inwissejkom, qed jgħid San Pawl u qed ngħid Palu, bħalma wissejtkom qabel, min jagħmel dawn il-ħwejjeġ ma jridx is-saltna ta' Alla. Issa dawn qalhom San Pawl. Issa ngħidilkomx qal Kristu. Apokalissi 22, vers 12. Qed jitkellem Kristu hawn. Ara jien ġej dal-waqt. Ejja Ġesu ta'. U miegħi inġib il-ħlas. Ħalli nrott lil kull wieħed skont ma ħaqqu għall milu. Jien l-alfa u l-omega, l-ewwel u l-aħħar, il-bidu u tmiem. Ħinja dawk li jaħslu l-bieshom sabiex ikollhom is-seta fuq is-siġġa tal-ħajja u jitlu fil-belt mill-bibien. Ara ġejja. Jibqgħu barra l-klieb. Fil-kelma tal-Alla l-klieb tfisser dawk li sa issa m'għandhomx patt ma' Alla is-siġillat u ffirmat bid-dem tal-ħaruf ta' Sidna Ġesu Kristu. Dawk huma l-klieb fil-kelma tal-Alla. U s-saħħarejn, ejju mela marru għand isħaħar ta' għax kella stampa u kella statwa, mela aktar u aktar. Iż-żienja, il-qattiela, l-idolatri. F'kull post issiba din. Tejli kemm għandek kontrihom, ejwa, għax jiena ħabba fekk. Kont ħanintilef, għax għamewni bl-idolatrija. U dawk kollha li jħobbu l-erq, ħallek qabel xi ħaġa wadda kollox taħdin. U dawk kollha li jħobbu l-erq u jagħmluh. Mela hemmhekk rajna min mhux ħajred is-saltna tal-Alla. U ħaġa oħra nixtieq insemmiha li Alla l-infern ma ħalqux għall-bniedem. Imma bnedmin li huma jridu jmorru l-infern. Għax l-infern, skont il-kelma tal-Alla ħonorijilkom, inħoloq għax-xitan u għall-anġli tiegħu li waqgħu miegħu. Morru f'Mattew 25. U f'dan il-passaġġ, jekk tibdew minn vers 30 l-isfel, hemmhekk ħanaraw fejn Alla jgħidlek meta jġibin il-bniedem fil-glorja tiegħu ħajifred minn naċ għal mos, isimgħu din, minn naċ għal mos. U tan-naħa il-mos fuq ix-xelluk ħajibgħathom f'destinazzjoni u n-naċ tal-lemin ħajibgħathom f'destinazzjoni. Ma ħanaqrakom minn vers 41, ma dik hija l-istorja temmek. Imbagħad jgħid ukoll il-dawk ta' fuq ix-xelluk. Morru minn qudiemi, misħutin fin-nar ta' dejjem. Jifi qed jgħid għall-mos. Li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. U jieġeb imbagħad u jgħidilhom tassew ngħidilkom dak li ma għamiltux ma wieħed minn iżgħar minn tiegħi, anqas miegħi ma għamiltuh. Ismgħu l-ieħor sa vers 46. U dawn imorru fit-tbatija u l-ġust ta' dejjem, il-batija ta' dejjem, u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. F'dawn in-naqra li qrajt, għandek li se jkun hemm żewġ kategoriji ta' nies. Ħajkun hemm żewġ kategoriji ta' destinazzjonijiet, żewġ postijiet, u li huma għal dejjem. U qed ninafas fuq il-kelma għal dejjem,
Għax diħel tal-im ieħor li id-batija tal-infern mhijiex għal dejjem. Iva, u jgħidulek dak għal ftit żmien għax kollox irid jispiċċa. L-infern ħaj jispiċċa. Mela bl-istess argument, la qed jgħid hawnhekk li d-batija ta' dejjem u dan se jispiċċa. Mela anke l-ħajja ta' dejjem ħad tispiċċa. Jew għat-tnejn, jew għal xejn. U jien jgħid li dat-tip għax qed diskantawx qed jidħol f'dal-pajjiż, aħna vera żarma minn kollox qed jidħol. Jiena iwadbilhom dan il-vers u qed ngħidulkom biex tgħidulhom. L-ewwel Timotju, kapitlu 1, vers 17, u jgħid hekk dan. Lis-sultan ta' dejjem li ma jmutx, li ma jidhirx lill-Alla waħdu, ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem, amen. Ma tridx tgħid li wkoll issa li Alla ħajispiċċaw. Jekk l-infern ta' dejjem tiegħek qed tgħid li ħajispiċċa. U l-ħajja ta' dejjem mela tiġi pareġġ. Mela dan Alla, is-sultan ta' dejjem, kif qed tgħid int, ħajispiċċa kollox, mela ma ħajkun hemm xejn. Jiena ma nafx tfisser kelma lejkom bil-Malti dejjem, imma jiena lija tfisser dejjem ma nafx, ma nsibx xi ħaġa oħra differenti. Perpetu etern. Mela hawnhekk ukoll rajna diskrizzjoni u ħabda diħel fl-infern issa. Xem. Tal-infern in-nar ta' dejjem. Isibu aktar diskrizzjoni tal-infern bħal post fejn hemm id-dlamijiet, it-turmenti, it-teżista snin, il-biki. Nar ħeġġeġ u kubrit. U dan dejjem insibuh li huwa għal dejjem ta' dejjem, etern. Fit-Testament il-ġdid biss ngħidilkom, hemm madwar 46 vers li jsemmu dan. Imma f'ċerti vrus hemm kelma partikolari li ġiet użata. U hija l-kelma Gehenna. U dit tfisser ġejja mill-kelma Ebrajk Gehinnom. U tfisser il-wiet ta' Ben Hinnom. U tgħiduli ma tax għandu x'jaqsam dal-wiet mal-infern. Ġesu użah dan il-wiet. Għax dan il-wiet fil-kelma talla għandu storja moqżiża. U dan semmuh jissemma f'ħafna postijiet. Ħansemmilkom erba' minnhom forsi miet imur fittex. Fit-tieni Kroniki kapitlu 33 vers 6. F'Ġeremija 7:31. F'Ġeremija 19 minn 4 sa 6 tuq. U Slaten kapitlu 23 vers 10. Ħanaqralkom biċċa minn Ġeremija 19 biex tkunu tafu għala Kristu kien isemmi Gehenna meta kien qed jirreferi għall-infern. U ħanibdilkom minn vers 4. Dan Ġeremija Alla qabdu biex imur joħroġ fil-wied jgħid vers 2 ta' wied Ben Hinnom u jgħid il-kliem li qal Alla fuq dan il-post. Vers 4. Għax huma telquni u profanaw dan il-post, qed itkellem fuq il-wied. Bil-ħarqu ċens lill-allat barranin li la huma u laqqas missirijietom u lanqas islaten ta' Ġuda ma kienu jafu bihom. Imlew dan il-post isimgħu wara ħadd ta' bid-demm tal-innoċenti. Ħadkunu tafu x'kienu jagħmlu fih dal-post. Bnew santwarji ta' Baal tax-xitan biex jaħarqu bin-nar lil-uliedhom f'sagrifiċċji ta' ħruq lil Baal. Jaħarqu sagrifiċċji umani f'dal-wied. Ħwejjeġ bħal dawn jien qatt ma kmandajthom jgħid Alla. Lanqas biss semmejthom. U qatt ma ddewli minn moħħi. Għalhekk qatt jasal żmien. Oraklu tal-Mulej u wasal dak iż-żmien. Fil-kelma tarawha. Li dan il-post, kellem fuq il-wied,
ma jessajjaħx iktar Tofet jew Ben Hinnom imma wiet il-qatla. Wara ħafna snin is-Sultan Ġożaja sibuha fis-slaten din, kisser dawn l-istatwi tal-idolatrija, kisser dan il-kult li joqtlu l-innoċenti. Imma minn dak iż-żmien sa Kristu, dan il-wiet ħa xogħol ieħor. Ġo fih kienu jwadbu. L-isma ġisem ġifieri, mejta ta' nies li kienu morda bil-ġdiem u b'kull mat li jittieħed. Kienu jwadbu l-ħmieġ u l-ħniżrijiet tal-bnedmin. Annimali mejta. U kien kull jum, tiftakru ħana, kellna xi ħaġa simili, tinħaraq foga ma tissapportijiex u dut. Tistgħu timmaġinaw x'dut kien hemm. Jinvadi dal-post. Allura Kristu meta kien irid lil dawn in-nies jifhmu tikka żgħira xemm fl-infern, kien jgħidilhom b'dan il-wiet ta' Gehenna. U dawn kienu jafu l-istorja tiegħu u kienu jxommuh. U kienu jagħmlu one u kienu jarfu tikka żgħira xemm fl-infern. Għalhekk kien juża dil-kelma Kristu. U ħammorru f'post ieħor issa biex nurikom li apparti dan l-infern huwa verament post terribli. U ħammorru f'Mark kapitlu 9 minn vers 43. Issa hawnhekk min għandu dil-Bibja, min għandu dil-Bibja tal-Għaqda Biblika Maltija, ħajsib żewġ tifrus neqsin. Tinkwetaw xejn, forsi qatt ma notajtu għodi żgur. Jiena għaddeq ngħid. Imma jagħmlu nota isfel li dawk iż-żewġ tifrus huma l-istess bħal versi ieħor se naqralkom. Il-vers huma vers 44 u l-vers 46 li huwa l-istess bħal vers 48. Mela, u jekk idek hija okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintifix. Vers 44 minn għandu din ma jeżistix hemmhekk. Imma huwa l-istess bħal vers 140 ħanqraħulkom. Fejn id-dut tagħhom ma jmutx u fin-nar ma jintifix. Vers 45. U rek riġlejk ta' fuq din, jaħbatlek aħjar tidħol biġal wieħed minn tixteħed f'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jarġa' jkun hemm il-lajl ieħor fejn id-dut tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintafix. U vers 47, jekk għajnejk kun okkażjoni jaqlaħa xi aħjar tmur bajn waħda fis-sartna talla mill tixteħed bajnek it-tnejn fl-infern. Fejn hemm 48 issa, id-dut tagħhom ma jmutx u n-nar ma jintafix. U 49 tal-biża' iktar. Għax kulħadd ikun immellaħ bin-nar. Dut li ma jmutx jieklok in-ħin kollu, ġifieri ġismek qed jittiekel, qed bati u fl-istessin qed jerġa' jiġġenera biex id-dut isib xi jiekol. X'ma ngħidx dak il-vers, x'ma nifrax ngħidlu grazzi Ġesu, grazzi missier li ħlistni minn dil-ħakma ta' dlam u daħħartni fis-sarta ta' ibnek il-maħbub. X'ma tgħidux? Immellaħ bin-nar, qatt mellaħtu xi ħaġa intom. Qatt waddabtu xi ħaġa ġal-melħ u nsejtuha. Wara żmien mhux barra biss jieħu it-toma tal-melħ. Sal-ġewwieni jiġi mmellaħ. Mela dawn qegħdin fin-nar li ma jintafix. Qed jinħarqu minn barra. Qed jittieklu bid-dut. U mmelħa minn ġewwa bil-ħruq bin-nar ta' dejjem ta' dejjem. Jien meta jkelli ħruq ta' stonku, naqra ħruq ta' stonku ħanajdilkom. Ukoll nispeċċa nikrop. Tilabux
Ma l-unika ċans li għandkom. Telabux miegħu. U jekk taħsbu għax ġej tal-ieħor, għax hemm barra jaw qed jgħalmu wkoll. Li fl-infern m'hemmx batija fiżika, inti hemmhekk tmur bl-ispirtu. Mela kollu kiteb l-ismajs issallu rajin u dal ġej. U Ġesu spjegah fuq l-spjegah dal ħanajt. Daw kollha tabelli. Daw kollha tabelli li Alla mill-kelma tiegħu. Biex min irid jarahom hemm qegħdin. U jekk ma tafx taqra għajd li intik DVD tisbaħħa l-kelma tal-Alla. Biex ma jkollok skuża ma tafx. Mela ħammorru dik l-istorja tal-Lazzru u Lani. U din hija storja. Mhux kif jippruvaw iġibuha f'kamp li hija parabola. U laqqas li kieku stess kienet parabola. Ejdu li fuq xiex qed titkellem. Jekk mhux fuq tbatija, jekk mhux fuq uġieħ, jekk mhux fuq posta separazzjoni, sekk ix parabola. U jekk istorja ma hija storja għax Kristu Lazzru bismu semmieħ, fl-ebda parabola ma jsemmi n-nies bisimhom. Kien hemm raġel jismu Lazzru. Ħanaqralkom minn vers 22. U ħajdilkom fit-tlet tivrus, sax xejn fit-tlet tivrus. Ġara l-fqir miet. U l-anġli ħaduh fiħdan Abram. Ejwa ta' għax qed niftakar waħda issa. Din hija parabola u batmu l-funeral. Uħlif fiħdan Abram tiela u faħda ma' Abram nieżel ma jsemmux. Parabola ma din. Imma tagħhom mhix parabola mbagħad. Tagħhom tiġi għadhom qed jgħixu fl-anqbut għas jafu li Kristu fetaħ ħal-ġenna. 16-22 Luqa. U mbagħad miet ukoll Lani u difnuh. Dan kif sab ruħu fit-batija ħorox fl-art tal-imwiet refa' ħarstu u mill-bot lemaħ lill-Abram. U l-Lazzru feħdanu, tlieta ħanaqalkom saqalkom ħabba l-ħin. Nix nibqa' sejra nofs il-lejn ta' fuq għadin. U għalla leħnu u qallu Missier Abram ikollok ħniena minni. U bat lill-Lazzru bil-tarf seba' fl-ilma ħalli teffi li nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Ma hawnhekk hawn tliet punti nixtieq noħroġhomkom. U ħanuża l-ittra esse biex tibqgħu tiftakruhom dal-punti. L-ewwel punt huwa sensi. Sensi fl-infern skont dawn it-tliet vrus biss ħatibqa' tħoss. Ħatibqa' tisma'. Ħatibqa' tara. Ħatibqa' titkellem. Ħajkollok il-memorja. Għarfu, ftakar minn kien Lazzru, ftakar minn kien missieru Abram. U jekk taqraw vers 27 fejn qallu ibad il-ċaħat għand ħowti, ftakar li kellu ħowtu u ftakar li kellu ħamsa. U qallu morru ibadu f'dar missieri, ftakar missieru u ftakar li anke kellu dar missieru. U din għandna jgħidilkom għax qed ngħidha. Għax ħajkun hemm nies l-memorja ħatfakkarhom. Kull avviż li qalulhom nies bħalna. Li ħeġġewhom biex jindmu u jduru lejn Kristu. Mhux lejn xi istituzzjoni, lejn xi bniedem, lejn Kristu. Hekk biss tista' salva. U minflok semawna iddieħku bejna u waqgħuna ċ-ċajt. Ħajftakruhom imma dawn l-affarijiet, tinkwetawx. Jiddispjaċini li ħajkun tard għalihom imma. Ħajkun hemm nies li l-memorja hemmhekk ħatfakkarhom fil-messaġġi li raw f'ħabbejtek. U minflok qalu ħanaraw x'qed joħroġ minn dal-programm biex nersaq lejn Kristu. Għadu jikkritikaw lill-pastor u min kien hemm fuq il-programm jippruvaw ikkissru jqattaw biċċiet in-nies li jwaslu l-messaġġ u tilfu l-messaġġ. Imma hemmhekk ħajftakruhom. U din ħanajt issa, ħanajda buġeħ ta' qalbija vera. Ma nistax ma ngħidix.
U ħajkun hemm min ġie hawnhekk seba' l-pletki kollha uħlif Kristu tiela u Kristu nieżlu hawnhekk ma ngħidux. Sema l-verità. U għax ħalih jew kien ribellus telaq. U hemm oħrajn x'ma nistax ngħidhom ġol affarijiet. Hemm oħrajn li għax jaħsbu li għax jiġu jisimgħu il-Priestly River of Love. U mbagħad l-erba' u s-sibt, u mbagħad it-tnejn u t-tlieta, il-ħamis u l-ġimgħa u l-ħadd fid-dinja jgħixu għar minn dawk tad-dinja. Hemmhekk ħajftakruhom ukoll dawn l-affarijiet. Temlew x'għandkom. Il-ħajja Kristjana mhux l-erba' u s-sibt. Kull minuta ta' ħajjitkom. Ma dak kienet is-sensi. It-tim waħda kienet separazzjoni. Separazzjoni. Dawk il-flus kienu separati. Kien separat minn Lażru u minn Abraham. U mela bla dubju kien separat minn Alla. It-tielet waħda kienet sofferenza. Takruhom dawn. Jaqblilkom. Ħajkellek is-sensi, ħatkun separat u ħatgħaddi mis-sofferenza. Kien beda jikrob imqara qatrilma. Jinej bl-ġieħ. Ara x'riskju meta tibneb u tibqa' tgħix fid-dnub. Kif tidneb u tinduna dak il-ħin roxx id-dem ta' Kristu u itlob il-maħfra. Għax ma tafx ġiex minuti oħra fejn ħadd tkun. Imma dan argumenti oħra ngħidilkom issa. Ħadd isimgħu min biex ikisser li hemm infern. Juża ċertu kliem hello. Jgħidilkom jien ma nemmenx fl-infern. Għax ma nemmenx li Alla li huwa mħabba. Smajtu għadin? Joħloq post daqshekk tal-biża' u tmur bagħti fih għal dejjem ta' dejjem. Bla tlaqt li 3 punti ħansemmilkom. Waħda ngħid dawn qatt ma missewwa l-kelma tal-Alla. 2. Qegħdin ikitbu l-Kristu jarġgħu. U li għallem fuq li għallem. Qegħdin jgħidulu, inti tgħid li trijtaw. Imma jiena nemmen li jaqbelli u nemmen li jfettilli. Fadak għallu ħajbidlulu xi ħaġa. U t-tielet waħda li nsew li apparti li Alla huwa mħabba. Alla huwa Alla ġust. U Mosè, għajdilkom Mosè x'qal fuq dan Alla. Deuteronomju 32 vers 4. Għax u il-blata tagħna. U il-blata tagħna, mhux dik tara, ma dejna din ekstra. Ekstra u kollox. Perfett emilu u koll ġusti it-triqat tiegħu. Alla ta' kemtu ma jqarraqx. Kollu ħaq u kollu sewwa. Mela ejdu li xalla jkun kollu ħaq u kollu sewwa. Meta nies ma jridux jafu bih jirribellaw imaqdru lill-isem ta' Ġesu, ma jridux jafu bis-salvazzjoni minn Ġesu u ħajtihom l-istess premju. Mhux ħabba bħal dawk li għandhom patt miegħu, bħal dawk li għandhom relazzjoni intima miegħu, bħal dawk li jarfuh li hu biss is-Salvatur u biss il-medjatur u biss l-avukat tagħhom. X'Alla jkun ġust jagħtihom l-istess affarijiet. U jkun kuddieb għax fil-kaw Alla jgħid, Alla ħajat il-kulħadd dak li ħaqqu. U dan issa ssibuha f'Romani kapitlu 2 vers 5. Romani 14 vers 11 u nistgħu narikom miżibilju skritturi. Issa, kif urejtkom fuq din is-saltna mhux ħanħallikom hekk ta' tinkwetawx. Aħna hawnhekk biex niddifikaw qegħdin.
apparti li wissu u widbu ma identifikaw. Il-post liħor, id-destinazzjoni l-oħra, Ġesu Kristu kollu uża affarijiet li rawhom biex forsi jfihmhom. Ġieli qallhom huwa ġdien sabiħ, kollu ilma, xmajjar għaddejjin. Grazzi mulej. Ġieli qalilhom affarijiet bħal żbuħija mibni sabiħa sart Natalla, Ġerusalem. San Pawl jgħid, hemm affarijiet li l-għajn qatt marat u l-widna qatt ma semat. Imma fl-Apokalissi, u dal-waqt nagħlaq u nagħlaq b'din, ma nistax ma naqraħilkomx din, li ngħid fuq l-infern, mhux ngħid fuq il-ġenna. Stennew ftit issa ħadd titlgħu l fuq. Kapitlu 21 vers 11. Hemmhekk tistgħu taraw farka żgħira u qed jgħidha fuq il-belt ta' Ġerusalem li nieżla. Jina lija farka żgħira mis-sar Natalla ta' wkoll tibqa' din. U vers 11 jgħidlek bil-glorja ta' Alla fiha. Għalija dik diġà biżżejjed il-preżenza ta' Alla. Xi trid aktar ikollok il-preżenza ta' Alla. U hawnhekk fl-aħħar 3 ġimgħat għaddiet żiffa il-preżenza ta' Alla. U rajna ġubijiet, u rajna mirakli, u rajna nies ifiqu, u rajna nies jikbu, jindmu minnu bietom, jollu jdejhom u jgħidulu grazzi tal salvajtna. Aħseb u għara tkun il-ħin kollu għal dejjem, ta' dejjem fil-preżenza ta' Alla. Dik biss ukoll biżżejjed. Imma Alla tiegħi bl-abbondanza. U jgħidlek xem tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal gaspru jleq daqs il-kristall. U jekk taqraw vers 18 u vers 19 u vers 20, hemm djamant u affarijiet ħaġa qasidu l-irsieni, laqasidu li biex ngħidhom. Vers 21 u 12 il-bieb huma 12 il-ġawra, immaġna bieb ġawra. Waħda. Waħda nsibu waħda ndumu niftaħru dina oriġinali ta' dina mal-trepella. U da bib. Imma nisbaħ 22 laħwa. Ebda tempju ma rajt fija. Għax il-mulej u il-tempju taħħa. Alla li jista kollox u l-ħaruf. U l-ektar importanti għatikom li jemmek ħankunu mal-anġli, mal-qaddisin li tal-qu qabilna. U għem ħankunu għal-kubtejna għajdulu għaddis, għaddis, għaddis il-mulej jalla li jista kollox li ju u li ġej. U ħanaqralkom l-aħħar klieta ma ħanaqralkom bħala sentenza. Emmek, fejn ħaninżaw il-ġisem li jitħassar biex iqum ġisem li ma jitħassarx. L-ewwel Korintin 15-42. Hemm fejn insiru niddu bħax-xemx fis-sartna ta' missierna. Mattew 13-43. Hemm fejn ma batux aktar ġuħ, anqasax ma jagħmel bina, ix-xemx ma taħkimniex u anqas ebda omma, la darba il-ħaruf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħna u jwassalna ħdej l-ilmijiet u l-għajun tal-ħajja. Apokalissi kapitlu 20 u kapitlu 22. Halleluja. Imma is-sabiħ ta' kollu huwa li għalkemm hemm dan il-post terribli, hemm salvazzjoni minn dan il-post terribli. U dak huwa il-messaġġ prinċipali l-aktar li rrid noħroġ jien. Għalkemm dan il-post jeżisti, imma diġà hemm salvazzjoni għal min irida biex teħilsek minn dan il-post. Il-ħajja l-aħwa hija qasira. Il-kemm tgħidlek isa fwar u tgħaddi. Imma li hu ċert li hemm destinazzjoni tistennina. F'Dewteronomju Alla jgħid insejjaħ illum
Illum għal-Alla m'għandux żmien. Illum ta' dak huwa llum illum. L-ard u s-sema xieda kontrikom il-ħajja u l-mewt li jien illum qed qudiemkom il-barka u s-saħta. Għażel il-ħajja ankalla qed jikroblok. Għażel il-ħajja biex ma tmowtx. Għażel il-Kristu li huwa it-triq, il-verità u l-ħajja biex ma tmowtx. Kristu rafalek id-batija biex int ma taddix minn din id-batija. U tixtieq tgħid jiena mulej illum minn issa ma jinteressanix x'kont laqqas 30 sekonda ilu. Minn issa rrid insir tiegħek. Irrid lilek bħala s-Sejt u s-Salvatur tiegħi. Il-mistħija irrid nitfina wkoll biex insalva. Jekk oħrajn qed jgħid li ġa għamlu dan il-kelma ta' u l-kelma l-mulej li konsidhom, imma qegħdin jilagħbu. Qed jilagħbu siqlaw u l-oħra lem. Issa il-moment, il-ħin li tajġa tajdulu mulej, aħfilli, ħaniġi narġa' quddiem, narġa' nagħmel commitment ġdid. Inti il-passat taħfru u tinsieħ. Imma għejni Ġesu Kristu biex il-futur dal-commitment nżommu, nieqaf nilab u nimxi ħarst il-qoddim, għajnejja fokati fuq Kristu u nistenna l-moment li iva nkun miegħu fis-sarna tiegħu. Aħfrinna ta' meta ħadnik for granted. Ħadna l-passjoni ta' Kristu isa xejn mhu xejn. Nitolbuk maħfra Mister Qaddis. U għejna Mister Qaddis, ħalli nimxu, ħalli ngħinu l-xulxin, għalhekk trid laqda tal-aħwa, għalhekk trid ix-xirka bejn l-aħwa Mister Qaddis. Biex ngħinu l-xulxin, biex inqawwu l-xulxin, biex nidifikaw l-xulxin. Ħalli naslu flimkien bħala knisja, bħala aħwa, bħala ġisem tiegħek Ġesu Kristu fis-sartna ta' Alla. Amen. Jekk inti hawnhekk illum smajda l-messaġġ u m'intix ċert li inti salvat, m'intix ċert jekk dubietek humiex maħfura, u llum tixtieq tagħmel bidu ġdid u tkun ċert li inti ta' Ġesu. Ġesu jgħid jien it-triq il-ħajja u l-verità u ħadd ma jmur għand il-Missier jekk hux permess tiegħi. Għajdu warajja dil-kelma Mister Qaddis, nitolbok issa stess, f'isem Ġesu Kristu. Smajt il-kelma tiegħek, ma rridx nintilef mulej. Aħfilli d-nubieti issa stess u aħsilni bid-dem Qaddis tal-ħaruf. Nemmen li Ġesu għal-iben tal-ħaj u biss is-Salvatur tiegħi. U biss jista' jsalvani. Ġesu, jina nindem minn nubieti u nitolbok issa stess tiġi f'qalbi, taħfilli d-nubieti u tpoġġi fuq it-tron ta' ħajti. Ġesu, inti li ben tal-ħaj. Fuq is-salib inti bbatejt u ħallas bisħiħ għad-nubit kollha tiegħi. U rġajt ixuxtajt mat-tielet jum. Rebbieħ u vittorjuż fuq il-mewt, fuq id-demonju u fuq id-dnub. Illum Ġesu namel stqarrija tal-fidi pubblika kun is-sit il-mulej u s-Salvatur tiegħi. Salvani mulej. Kissa minn fuq ħajti kull ħakma tad-demonju, kull ħakma tad-dnub. Ġesu, hawn jien kif jien. Imlini bil-Spiritu Qaddis tiegħek, aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u użani għall-glorja tiegħek. Jien ta' Ġesu Kristu illum jina mwilad minn ġdid u li ilu biss rid naqdi
millum il-qoddim. Grazzi missier fisem Ġesu Kristu. Halleluja.